L-Aġenzija Ewropea għall-Edukazzjoni Speċjali u Inklusiva se tħejjis tħarriġ dwar is-sistema edukattiva ta' pajjiżna. Stħarriġ se jsir f'kull skola f'Malta u Għawdex u l-evalwazzjoni mistennija toħroġ f'Diċembru ta' din is-sena. Din l-evalwazzjoni mistennija tkun dwar jekk fl-iskejjel tagħna teżistix l-inklusività mhux biss bejn l-istudenti iżda wkoll bejn l-allima u l-istudenti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo qal li din l-Aġenzija ingħatatilha l-mandat li tkellem lil min trid biex fl-aħħar minn l-aħħar joħroġ rapport dwar il-pożizzjoni tal-edukazzjoni f'Malta. Huwa fisser kif l-aħħar stħarriġ li sar kien fl-2004 u għalhekk inħass il-bżonn li jerġa' jkun hemm studju ieħor. Id-direttur tal-Aġenzija Kor Meyer qal li llum il-ġurnata din l-Aġenzija tħaddan magħha 28 stat membru. Huwa qal li Malta hija fost l-iktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għandha edukazzjoni inklusiva. What we should keep in mind is that participation in the peer group and to stay together with your friends and your students who are in your class is a very important factor in life, not only for learning but also for social and emotional factors. L-Aġenzija ser tipproponi wkoll għadd ta' suġġerimenti u rakkomandazzjonijiet biex jitnaqqas l-ammont ta' segregazzjoni.